Dipartiment tal-Malti huwa wieħed mill-ikbar dipartimenti fil-Fakultà tal-Arti u allura hemm ħafna attività għaddejja, ħafna attività akkademika. Però naħseb hemm ukoll probabbilment jien preġudikat fis-sens li jien involut allura dejjem tistenna nitkellem hekk, imma nemmina tassew li naħseb li hemm atmosfera pożittiva, atmosfera kreattiva. Isiru ħafna attivitajiet għandna l-konferenza Ġwan Mamo ġejja, konferenza kbira nazzjonali bis-sem ta' akademiċi minn ħafna fakultajiet differenti u anki minn barra mill-università, għandna tnedija ta' ktieb ta' Bonamico, għandna taħdita dwar Dunkarmi, ma' hemm ukoll ħafna attivitajiet li jagħmlu laqda tal-Malti pereżempju, illi huma viċin ħafna, iktar mill viċin ħafna tal-istudenti, huma magħmulin mill-istudenti u li jmissu fil-laħam il-ħaj lill-istudenti li huma involuti l-istudenti li jmexxuhom l-istudenti illi imorru lil mill-formoli tas-soltu, naħseb illi atmosfera kreattiva ħafna. Minkejja li hija università internazzjonali, dan l-aħħar smajt li hawn xi 81 nazzjonalità differenti rappreżentata, jien naħseb li din hija rikkezza enormi u li l-Malti jistana biss jista' f'din ir-rikkezza kbira. Naħseb li xogħol il-laqda tal-Malti mhux li toġob lil xi ħadd. Naħseb li x-xogħol tagħha huwa illi tagħmel affarijiet li l-istudenti tal-Malti u ġieli l-gradwati tal-Malti jħossu li huwa importanti għalihom. Mhux qed jagħmlu x-xogħol tad-Dipartiment tal-Malti, qed jagħmlu dak li jemmnu fih huma. Pereżempju għandhom din l-inizjattiva għalija stupenda illi jaqbdu uħud mill-aħjar teżijiet li nkitbu u daw it-teżijiet għandhom biex ngħidlek subajhom fuq il-polz tal-poplu, il-mod kif qed jitkellmu n-nies, il-letteratura li qed jitkellmu fuq għan-nies. Jabdu daw l-aħjar teżijiet li ġew pubblikati li saru f'daw l-aħħar snin u jitfgħuhom online. Ġifieri inti litteralment tista' tidħol f'teżi sħiħa li għaddit mill-proċess kollu tal-eżami tad-Dipartiment tal-Malti, ġifieri meqjusa bħala teżi ta' kwalità għolja. Tidħol fuq l-internet u tara di teżi sħiħa. Ovvjament di tgħin l-riċerkaturi fih dan l-università li iktar l-istudenti, ma tgħin ukoll ir-riċerkaturi barra mill-università tagħna fis-soċjetà u ħafna nies, inkredibbli kemm hawn nies li huma interessati fil-lingwa Maltija, fil-letteratura Maltija, kemm f'Malta kif ukoll barra minn Malta. U mhux qed nitkellem fuq il-Maltin biss, u mhux qed nitkellem biss fuq dawk illi naħsbu li għax huma Maltin jafu bil-Malti jew barranin jafu bil-Malti. U allura naħseb li laqda tal-Malti mhix qiegħda biex toġob il xi ħadd jew biex tkun moda għal xi ħadd jew għal xi sezzjoni partikolari tal-poplu, naħseb li qiegħda hemm biex tagħmel dak li temmen fih. U tagħmlu, verament tagħmlu b'entużjażmu, tagħmlu bħila u tagħmlu b'metodi u b'mezzi u bi spirtu kontemporanju ħafna naħseb.